Darba rajda x-xieħ ġorokna, bajnejh mimlija dmuħ. Staqsejtu għalet jikbi. Għalli li jħossu miġuħ. Mort niġri għal-karozza u hekk kif rani ġej, ħareġ minn ġorokna u għalli m'għandu xejn. Tlabtu jien bil-ħniena biex nieħdu Mater Dei. Għalli li jekk nieħdu inkun ħadtu għal xejn. Imbagħad bdiet niżla x-xita u daħal fil-għaxija. Staqsejtu fuq l-uġieħ. Semmieni n-neputija u rieni ritratt tagħha. Wiċċa ma tpinċieħx. Għalli dik qed tibla kollox u jien ma niflaħiex. Jien fimt li fil-familja kellhom ġlied personali. Fil-pron talab nimpoġġi u beda jispjegali għalli jħossu mweġġa. Għal kif żdiet is-siment u kemm ħoss il-weġa ta' kif spiċċa l-ambjent. U x-xieħ li ilu jikbi minn meta għalaq 18 kien tkellem u protesta u widen ma natax. Imbagħad feraħ x'intwieldet Rose in-neputija sakemm anki jittieħdet mill-mar tal-apatija. U għal xejn ix-xieħ jgħidilha l-ambjent mhux biss l-iskart biex tifqgħu tgħidu nannu jien ma narmix mal-art. U jgħidilha Rosie ħasra qed tgħix ħrafa, l-ambjent mhuwiex xummiemu, l-ambjent mhux biss li ndafa. L-ambjent in-nifs li nieħdu, l-ambjent dak li nibilgħu, l-ambjent id-dawl li ntefa' u l-ħsejjes li nisimgħu. L-ambjent huwa il-ħela li naħlu l-kol flimkien u li nistenna l-ieħor jibdu biex nibda jien. Imbagħad qalli f'wudnejja jekk mhu se nagħmel xejn se jkollu jieħu lili għall-kura l-Mater Dei. Imbagħad ix-xieħ spjegali kemm feraħ bl-istrateġija tal-era illi tħeġġeġ anke lin-neputija. Għax fehmni dan ix-xwejja l-uġieħ mhux personali, għalhekk jaqbel mal-era fuq dal-pjan nazzjonali, il-pjan li għandha l-era għat 30 sena li ġejjin, jistudja minn fejn tlaqna u jifhem fejn sejrin. U x-xieħ kien u għadu jemmen li l-ambjent traskurajna. Meta l-ambjent qatt ma kien tagħna, imma ta' dawk ġejjin warajna.